Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Sempre Viva, il-musical hija produzzjoni oriġinali bil-Malti adattata minn ktieb ta' Trevor Zara, narrativa maġika li tisvolġi b'umorizmu waqt li tiċċelebra il-kultura u l-letteratura Maltija. Organic Formation hija wirja li tesplora il-forom matematiċi u ġeometriċi, kif ukoll l-imperfezzjonijiet fin-natura permezz taċ-ċeramika. L-Eco Festival jirritorna għal sen oħra fil-Barrakka ta' fuq u minħabba t-talba tal-pubbliku din is-sena se jittella darbtejn f'Ġunju u Awwissu. Nostalġja hija wirja ta' xogħlijiet ta' Marco Arċidjakonu li se tittella fil-Fenixxa matul Ġunju. Il-wirja iċċeddet memorji ta' Malta mill-passat.